Mela lejla tajba, grazzi tal-li ġejtu għal din it-taħdita organizzata mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università fih dan il-proġett tagħna dwar it-tradizzjoni orali. Sanna 3 snin naħdmu fuq dan il-proġett u hemm ħafna enerġija fih, hemm ħafna nies mhux mill-università jaħdmu f'dan il-proġett u hemm ħafna nies li qed nilħqu jew li għandna bżonn nilħqu li huma barra mill-università. It-taħdita tal-lum mhix apprezzament kritiku tal-lirika tal-Brikkuni. Sephora Francalanza għamlet analiżi kemm jista' jkun komprensiva ta' din il-lirika fit-tażina tagħha tal-baċellerat bejn kanzunetta u poeżija, il-lirika tal-Brikkuni. Naturalment kellha ddejjaq sew il-firxa tal-analiżi eċċellenti tagħha biex kollox jidħol f'94 paġna. Issa aħna nafu li l-Mario Vella ma tistax iddaħlu kollu f'94 paġna, aħseb u wara f'taħdita ta' sija. Għalhekk it-taħdita tal-lum taqbad karatteristika waħda biss. Imma karatteristika li jidrilna li hija fundamentali tal-lirika ta' Mario Vella, jiġifieri il-mod kif juża il-mod kif tuża din il-lirika, mod verament intelligenti u ħafna drabi sovversiv, il-lingwa ta' kuljum, il-frażijiet, l-espressjonijiet, l-idjomi, il-qwiel, il-metafori li nqgħu bihom biex nitkellmu, biex nifhmu, biex nirraġunaw, biex nispjegaw, biex nisfidaw id-dinja li ngħixu fiha. Imma din il-materja prima rikka il-liriċista jħaddimha sew qabel ma jużaha. Mhux sempliċiment jirriproduċiha. Huwa manipolatur intelligenti tal-lingwa ta' kuljum, vuċi kritika li qiegħda tinqeda bil-lingwaġġ tar-realtajiet stess li trid tikkritika. Fl-ewwel versi ta' kanzunetta li nista' ngħid li ħanuża klixe ma nixbaħ nismaħħa għatru balkali. Mario Vella jgħid juża din il-ġbija tal-offa. Nitolbok twaddabniex ġo offa mal-bqija. Da eżempju ċkejken ħafna Sephora ħadd jidħol ferm iżjed fid-dettall. Taħt dik iġbija tal-offa hemm id-diwi tal-ixkora fl-espressjoni popolari. Titfa' lil kulħadd fl-istess xkora. Fil-Malti għandna ta' espressjonijiet bil-offa u jien se nsemmi waħda jew tnejn minnhom minn kull miżbla għandu offa, jieħu dejjem ta' wiċċ il-offa, ta' offa ħaqar talla ta' ftit u tiegħuha ħafna, eċċetera. Il-mistoqsija li nsaqsu aħna hija mhux tant jekk din kienx l-aħjar għażla, ma x'inhu l-effett li inti taqbad minn flok l-ixkora taqbad il-qoffa u fil-waqt li fil-flek u fid-diwi fl-isfond hemm l-espressjoni li nużaw ta' kuljum, fil-wiċċ għandek din l-espressjoni ejja ngħidu ġdida li hija varjazzjoni fuq l-espressjoni popolari. Mistoqsija tagħna hija x'inhu l-effett ta' din l-għażla stilistika. Għalhekk is-suġġett ta' taħdita Sephora Francalanza huwa suġġett li jmiss il-qalba nett tal-estetika tal-Brikkuni li l-unika ħaġa li tista' tipprevedi dwar il-kanzunetta tagħhom hija l-imprevedibilità. Għax il-Brikkuni ma jħadmux il-formuli stabbiliti tal-kanzunetta tal-festivals li ħafna drabi mal-ewwel 4 noti mal-ewwel vers taf fejn sejrin u tiddeċiedi li ma tridx tmur magħhom. L-ewwel ħaġa li kienet samritni meta smajt il-kanzunetti tal-Brikkuni kienet ir-rifjut tagħhom li jagħmlu dak li jagħmlu l-biċċa l-kbira tal-kanzunetti bil-Malti li jużaw l-istess frażijiet għajjenin, l-istess ġbijat sofor biż-żmien, l-istess rima, l-istess tonalitajiet, l-istess emozzjonijiet faċli. Kellhom ħoss differenti l-Brikkuni ta' 10 snin ilu. U kellhom għalija li jiena mitla iżjed tal-lingwa u r-rotot tagħha lingwaġġ ġdid. Dan ma jfissirx li nibtu mix-xejn mill-arja, Sephora tiddiskuti ftit il-ħamrija Maltija li fiha aktar x'nibtet il-lirika tal-Brikkuni, imma dan mhuwiex is-suġġett tal-lum. Il-puntu li għal ħafna snin fosthom, il-puntu li għal ħafna nies fosthom nies li kienu qataw qalbhom mill-potenzjal tal-mużika u l-lirika tal-kanzunetta bil-Malti.
Mario Vella u l-Brikkuni fetħu biex nuża klixe oħra perikoluża, toroq ġodda. Ejja ngħidu minflok firxu pjanura sħiħa ta' modijiet imprevedibbli quddiem dawk kollha li kienu qegħdin ifittxu emozzjonijiet veri, saffi differenti. Il-lirika tal-Brikkuni ittrattat lill-udjenza Maltija bħala nies intelligenti li kapaċi jsegwu l-ħafna modijiet fil-mużika u l-lirika, kapaċi jaqbdu l-assoċjazzjonijiet, l-allużjonijiet artistiċi, ir-referimenti soċjali, kulturali, storiċi, kapaċi japprezzaw l-ironija u l-autoronija, kapaċi jinżlu fil-iħnet tad-diżappunt, tad-djufija tal-mument u d-djufija dejjema, tad-dieqa inspjegabbli, tad-diżorjentament. Kif qed taraw ħafna drabi t-teżijiet li mmexxu huma proġetti ta' riċerka li xtaqna kieku ħdimna fuqhom aħna stess. Imma la kellna żmien u forsi lanqas lodda kollha. Sefora Francalanza ħadmet fuq dan il-proġett ta' riċerka bħila u passjoni kbira. Imma hemm ħafna xogħol ieħor ta' apprezzament akademiku li jista' jsir. Kull qari huwa qari wieħed individwali. La darba dawn it-testi tal-Brikkuni huma testi li kieku Umberto Eco jsejħilhom xogħlijiet miftuħa. Kull darba li xi ħadd jismagħhom joħloqhom mill-ġdid. Jistgħu jinqraw minn ħafna perspettivi differenti, effettivament dejjem jinqraw, jinstemaw minn perspettiva differenti, għax aħna il-koll differenti. L-aħħar parti, nixtieq nagħlaq din l-introduzzjoni twila billi ngħid kelma fuq dak li m'għamlitx it-teżi ta' Sefora u mhix ħa tagħmel din it-taħdita. Sefora mhux se tgħid lil Mario Vella kif jikteb lirika aħjar. Jew fejn għandu l-iżbalji. Din mhix il-funzjoni. Ovvjament Mario Vella m'għandux żbalji fil-lirika, m'għandix xi ngħidu. Din mhix il-funzjoni tagħha jew tar-riċerka tagħha. Sefora tanalizza kif jaħdmu ċerti aspetti ta' din il-lirika, x'effetti kapaċi joħolqu. Tal-lejla mhix taħdita dwar seta sar qabel il-kitba tal-lirika. Hija taħdita dwar dak li tħalli warajha il-lirika. Ngħiduha kif inhi l-kanzunetta ma teħtieġ analiżi akademika, teħtieġ min jismagħha, min jitqanqal biha, imqar jekk ikunu biss dawk in-nies li joħolquha. Fl-istess ħin, kif jgħid Mario stess, il-kanzunetta tistana b'kull reazzjoni, b'kull diskussjoni li ssir fuqha f'bar, fuq sit soċjali, jew f'analiżi akademika. Fil-kanzunetta l-eletti Mario Vella jgħid li kien hemm notar li qallu li l-kliem tal-kanzunetta tiegħu jifleċ il-melodija għax hemm wisq kliem. Naħseb li ndunajtu li jien ma naqbilx. Mela, grazzi ħafna, Professor Grima. Jiena ħanibda minn fejn ħallaw li l-lirika tal-Brikkuni hija imprevedibbli. U għalhekk għażil dan l-isem għat-taħdita biex tirrifletti wkoll l-isem tal-Brikkuni li l-idjoma tagħhom hija wkoll Brikkuna għax ma tkunx taf x'għandek tistenna minnhom. Allura naf li ħafna minnkom huma fans tal-Brikkuni u tafuhom sew aħjar minni forsi, imma ħa nispjega ftit min huma l-Brikkuni. Mela, dan il-line-up ta' hawnhekk huwa ta' bħalissa ma mhux dejjem kien hekk għax jinbidel ħafna. Fil-fatt, riċentament kien hemm żewġ kitarristi oħra li kienu Matthew Shield u Daniel Abdilla, u dejjem insemmi li qabel kien hemm ukoll Steve Delia Delli u Matthew Kuxkieri. Issa ilhom idoqqu mill-2006 żgur, ma nafx kontux iddoqqu qabel. Wara li sfaxxa l-ewwel grupp ta' Mario Lumiere li fil-fatt kien il-kanzunetti tiegħu kienu bl-Ingliż. U l-albums inbidlu minn dak iż-żmien law, kellhom 3 albums f'dawn l-10 snin, Kontrabanda, Trabok u Rubalkali, u l-ħoss inbidel ħafna. L-ewwel album kien fuq ruħu ħafna, kien mimli satira u ironija. Biż-żmien fit-Trabok kien hemm momenti aktar introspettivi li bdew ixaqilbu aktar forsi jippreparaw aktar itri għal Rubalkali f'kanzunetti bħal Tiddi x-xemx fuq din l-għodwa moħlija u nixtieq. Mbagħad wasalna għal Rubalkali li kif qalu l-Brikkuni stess f'xi intervisti rrid li jifok aktar fuq il-mużika aktar milli l-kliem għax il-kliem appuntu jifilġu l-melodija.
Issa, tajjeb li ngħid ukoll ir-ritratti li se nuża fl-isfond, apparti dan mhumiex tiegħi, jaf ikunu ta' Chris Vella, ta' David Greco Urpani u tal-Lindsay Bahja ma' qas Mario stess ma jaf, allura tnavvelih bil-permess tiegħu. Issa. It-teżt tiegħi titratta l-idjoma. Nixtieq nistaqsi lilkom għalikom x'inhi idjoma. Min ħajkun l-ewwel wieħed li ħajwieġeb? Mela għandna l-mikrofon. Meta tisimgħu il-kelma idjoma x'jiġikom f'moħħkom? Kolli naqbad ma' xi ħadd. Nara l-tejja taħbi wiċċa. Hemm xi ħadd jixtieq iwieġeb hemmhekk qed nirrealizza. Le. Tridu tiġbuni imma biex inkun nista' nkompli. Okay. Frażi b'talima, all right, x'tista' tkun iktar idjoma? All right, tajjeb. Idea oħra? Okay. Mela, ħansemmakom l-ewwel diska tal-lejla ħadd ma qata' x'inhi minn fuq Facebook l-ħar li ċċekkjajt jien. Issa, u nixtieqkom tgħiduli x'idjomi tisimgħu f'din il-kanzunetta. Secret bejn nejn u secret xejn ħammel widnejk il-kelma tiġri. Somok tikxifx niftaħt il-kutr il-bot minn ksir tella l-qalziet. Min taħt l-insiem, min taħt il-ab, min bejn is-snin jikber il-ħurrier. Kemm il-darba l-klib jimbħu Għajma tar, qalb matuġa, aħjar dubju min ċertezza. Il-velenu li zambaw neqqaħ li famandirix min ismin nisa Iżda min ġweja farriħa li jaslu jbijaw l-ommom sabiex jiski Lewza tu maħrawa, jibbaġi tisarab dawa, jibbaġi tisarab dawa, jibbaġi! Klim ix-xieħ b'solt jinxtara u b'xelin jinbieħ, mel ibqa' zonfieħ. L-umbrella li nfetħu żda mis-suwed smewiet, ma tqanqlux il-miet. Mal ġdid għala l-qadim iżda s-sadid ilu li kielni jintmessu il-fatti
naqsu it-taxxi. Il-velenu li sambaw neħħa mill-lifa m'għandix min ismin nisa, issa min ġwejja farriqa. Li jassu jbijaw l-ommom sabiex jiskin jinnukraw. Durma l-lewza durma ħrafa, kibaġi tisara blawa, kibaġi tisara blawa, kibaġi! Mela, tajdu li ftit x'idjomi stajtu tisimgħu, x'qbattu? Mingħajr ma tistaqsi l-Marja. Nipprova noffri definizzjoni tal-idjoma wkoll. Okej, tajjeb. Li huwa espressjoni jew set ta' kliem li iwasslu tifsira illi mhijiex neċessarjament immedjatament ovvja mill-kliem użati. Pereżempju, dik xef sorb. Sewa, bħalma smajna, tajjeb, il-qatt tnejn. Iktar ken? Ukoll li l-idjomi fihom infushom huma espressjoni kulturali qed jiġbru sens tal-ġens li jorġu tal-sin jerġgħu. Okej, tajjeb. Smajt irnexxielek taqbad xi idjoma hawn jew? Kien hemm ħafna. L-iktar waħda l-ispikkat kienet isemma s-senjur, imma hija miżewda b'idjomi, il-problema tiegħi hija l-memorja. Tajjeb. Okej. Ħrabt minnu. Irnexxielkom taqbdu xi oħra, xi eżempji. Okej. Tajjeb. X'għadd ieħor? Ukoll? Eżatt? Ukoll? Tajjeb. Okej. Mela, ħanaddu għal daqsxejn analiżi tal-kanzunetta. Mela dawk li għandhom il-kulur huma dawk li nnutajt jien mhux ħankun qed insemmihom kollha diffiċli issemmi kollox. U dak li għalija forsi u idjoma, forsi għal ħadd ieħor mhix espressjoni daqshekk użata, eċetera, eċetera. Mela, sigrid bejn tnejn u sigrid xejn. Li tfakkarni fl-espressjoni kelma bejn tnejn bejn tlieta m'hemmx sa fejn jew kelma bejn tlieta mnejn sa fejn. Jiġifieri ovvjament li sa tnejn tista' tasal iktar għandek il-problemi. U mbagħad il-kelma tiġri li nisimgħuha u naħseb laqas nirrealizzaw li idjoma ħafna drabi għax tant indrat laqas nirrealizzaw li l-kelma qed tiġi personifikata. U mbagħad kif semmejt tajjeb inti sormok tikxifx tajjeb ngħid li jiena mhux ħanirristrinġi ruħi f'dawn l-idjomi għal dak li sibt fil-kotba li użajt sew, imma anke għal dak li jinstema' frekwentament u ovvjament dak jitqies bħala espressjoni wkoll, avvolja ma sibux fil-kotba forsi. Sewwa, minn taħt l-sin ukoll li marra jestendija daqsxejn minn taħt il-qabt ukoll u minn bejn is-snien. Mela
bil-kemm jinstema'. Issa, l-adma weħeda forsi mhijiex idjoma, ma jiena fakritni f'numru ta' idjomi bħal għal-kull-adma u mit-kelb, din biċċa adma jibsal snini, barti xoqqi l-adam, adma tajba, hemm diversi. Għajn ma tara, qalb ma tuġa, jekk ma jarawx l-għajnejn u jibqa' sigrit il-qalb ma tweġġax. U l-velenu, issa din donna għandha iktar minn waħda fiha dal-vers, il-velenu li San Pawl neħħa mill-lifa ma ntiritx minn il-sin in-nisa. Sikwit nisimgħu il-sinhom velenu, il-sinu velenu, il-sina velenu, l-iktar nisimgħu marbuta mal-mara għax jingħad li il-sin mara jnigges aktar. Umbagħad hemm ukoll referenza għal San Pawl għall-Bibja għal velenu fil-lifa ta' San Pawl li gidmet lil San Pawl. Issa donnu qed jisfida din il-fema popolari ikkodifikata fit-taħdit popolari li n-nisa huma dawk li jxerdu l-ajjiet. Maqtit li huma l-ġwejjef qarrieqa li jxerdu l-ajjiet. U qed jisfida wkoll il-velenu qiegħed bħal in-nisa jiġifieri. Imma donna din l-allużjoni qed tikkonferma l-istereotip fl-istess waqt. Imbagħad naraw ukoll bijaw l-ommhom kif semmejna, ittradew kollox. U dur mal-lewża. Dur mal-lewża ukoll hija stiża għal dur mal-ħrafa u l-kelma ħrafa ukoll minħabba li tirreferi għal storja li mhix ta' veru, donna qed tkompli timplika li s-sigriet huwa qlajja mhuwiex verità. Gidba l-ġid tissarraf dawa, jiena fakritni fil-gidba l-bżonn mhux dnub li nħobbu ngħidu ħafna biex niskużaw lil nfusna. U qed jiġri din l-idjoma li tinkoraġixxi dak li jkun ma jżommx is-sigreti donnu b'mod daqsxejn moralistiku, b'mod didattiku, fil-fatt hija ripetuta 3 darbiet, imma qed jgħid li din il-gidba forsi s-sigriet ma ħajwassal għal xejn tajjeb, ħajwassal għad-dawa biss. Il-favorita tiegħi kliem ix-xieħ iżomm fih, semmekna fuqha. Imma jirnexxielu fl-istess strofa jinfilsa versi oħra biex kompletament jaqleb it-tifsira tal-idjoma ta' taħt fuq. Kliem ix-xieħ b'solt jinxtara u b'xelin jinbih, ma li bqa' żomm fih qed ineħħi l-affidabilità tal-erf popolari li dak li jgħidu l-anzjani wa ta' min joqgħod fuqu li għandna nafdaw il min għandu l-esperjenza. U kompletament joħloq sovverżjoni b'dan il-vers b'din l-idjoma. L-istess, il-musmar il-ġdid għal l-qadim iżda s-sadit ilu li kilni. Aħna forsi nieħduha li dak li hu ġdid dejjem ħajħu post il-qadim. Imma tgħidilna li mhux hekk fil-fatt il-qadim mimli sadit u issa wasal biex jitnawwar. Mill-ġdid naraw il-velenu ta' San Pawl u b'lingwanti ħan ikkummenta fuq aktar il-qoddim. Jafaw iktar hawnhekk imma mhux ħanidħol fihom kollha għax impossibbli. U hekk fit-tirma xorta ser tieħdu nerġgħu naraw referenza għal Warrani. Imma t-tirma hija aktar speċifika. Issa, nisserjaw ftit. Il-definizzjoni tipika tal-kelma idjoma din id-darba b'xeħta naqri iktar letterarja. Oliver Frigieri jgħid li l-idjoma hija espressjoni magħrufa frażi milquha, kostruzzjoni tipika tal-lingwa aktarx b'tifsira differenti minn tifsira grammatikali jew loġika. Qatt ta' idjomi huma espressjonijiet figurattivi, il-qawwa idjomatika f'dal każ tinstab fil-metafora. Meta jgħidu x'affarijiet hawnhekk li issemmew ukoll qabel li l-idjoma hija figurattiva mela m'għandniex nieħduha f'sens litterali għaliex dejjem qed tirrappreżenta xi ħaġa oħra. U fil-fatt tagħmel dan ħafna drabi jekk mhux dejjem bil-metafora, pereżempju daru mal-ħajt naqbes il-baħar għalik. In-nisel ta' idjomi ta' din ix-xeħta għandu x'jaqsam mas-seta poetika li hemm fil-poplu. Iżda biżmien l-użu bidilhom f'idjomi u meta jingħadu jinftehmu bħala idjomi. Mela naraw li aħna l-koll poeti bla ma nafu jekk nużaw l-idjomi, imma l-idjoma tant tindara li ninsew li jkun fiha xi mekkaniżmu letterarju fiha. Erin Saracino Inglot jgħid li xejra li tagħżel il-sien minn oħrajn hija idjoma fil-mod kif jitħattuh bi frażijiet partikolari, lingwa ta' ġens bil-ksur u t-tidwir partikolari tiegħu
l-aktar fil-frażijiet u l-qwiel, dialett ewlieni li biżmien isir il-sin nazzjonali u uffiċjali tal-pajjiż, pereżempju l-idjoma Maltija għandha xejra li tażilha minn il-sna oħra. Dik bil-ksur u t-tidwir partikolari tiegħu toġobni ħafna għaliex tirrifletti li il-poplu ma jitkellimx b'mod perfett, b'mod kif jikteb meta jqgħod jirranġa l-kidba u jerġa' jmur jirrevedija, imma jitkellem kif toħroġ l-kelma li tinkludu l-ksur u t-tidwir u t-tirma u s-sorm u dak kollu. U hawnhekk fl-eżempju li jagħti Serafin Onglot l-idjoma Maltija għandha xejra li tażilha minn il-sna oħra qed jieħu idjoma fis-sens wiesa tagħha kif ħankun qed noħodha jiena f'din it-taħdita bħala il-mod kif jitkellmu n-nies mhux biss l-idjoma li nsibu fil-kodba, il-frażi. Issa, din ukoll semmejniha xi ftit l-idjoma u l-metafora. Friġieri qal li fl-idjomi hemm il-metafori, ma kif qed ngħidu dawn jintesew. Il-metafora tkun qiegħda fl-idjoma, iżda mbagħad tibda tintuża wisq u tidħol fil-lingwaġġ ta' kuljum. U bekk issir metafora mejta, ma nindunawx li nkunu qed nużaw il-metafori. Pereżempju, il-velenu fil-snin nisa, li smajna f'sigriti. Issa, fil-lirika tal-Brikkuni, l-idjoma popolari, ġifieri mhux dik tal-kodba biss, imma kwalunkwe idjoma fis-sens wiesa tagħha, twassal ċerta immedjatezza meta tara l-lirika forsi tgħid sempliċi din, wasa tagħmel imma le, tara hekk, ma qed twassallek immedjatezza xu l-mod kif qed jitkellem il-poplu. Manuel Mifsud jgħid li Anja tkun Maltija jekk għandha tema tal-lirika u idjoma mużikali li punta tluq il-punta wasla tagħhom jinsabu fis-sitwazzjoni Maltija. Jiġri li tirrakkonta il-poplu, tirrakkonta s-sitwazzjoni tal-poplu. Sa naf li marru għandek daqsxejn ta' problema bil-patriotizmu u l-biraħ stess iddikjarajt fuq Facebook li m'intix patriot, mhux qed nipprova ngħidlek dak nafuh. Imma xorta qed tirrakkonta s-sitwazzjoni Maltija u dan jixed li ma tistix tgħid li int Malti minn fejn int u dak kollu. Mbagħad imorru għal Karm Fenek fil-ktieb tal-idjomi tiegħu li qal għax l-idjoma ta' pajjiż mhix għajri t-tixbijat li bihom jinqeda l-moħħ biex ifisser b'mod aktar ħaj, ifisserruh b'mod aktar ħaj biex biha marbuta moħra minħabba xi kwalità. Meta wieħed jagħmel studju bħal dan toħroġ ħajja quddiem għajnejna l-viżjoni Maltija. Terġi' dawn l-idjomi ħafna drabi marbuta mal-ħajja soċjali u l-istorja tal-pajjiż. U fl-eżempji li se nsemmi l qudiem ħanaraw kemm ħafna idjomi kollha fil-verità jirreferu il-mod kif naħsbuha, il-mod kif ngħixu, xi stejjer fil-stejjer li għaddejna minnhom, ġrajiet tagħna. Issa, ovvjament mhuwiex Mario Vella biss li għamel dan li juża l-idjoma popolari, hemm storja sħiħa ta' kantawturi li ġew qablu li jużawha. Jiena ħadd eżempju ta' Bob Dylan għax meta bdejt it-teżi tiegħi kien għadu kif rebaħ il-Premju Nobel, allura kien interessanti għalija, hemm ukoll numru kbir ta' kantawturi Taljani li jużaw il-vernakular, ġifieri l-sin nattiv kif jitkellmu n-nies. U Bob Dylan jgħid, by listening to all the early folk artists and singing the songs yourself, you pick up the vernacular, you internalize it. You sing it in the ragtime blues, work songs, Georgia sea shanties, Appalachian ballads and cowboy songs. You hear all the finer points and you learn all the details. Dan qalu fil-lecture li ta' wara li rebaħ il-Premju Nobel għal-letteratura u għaddiskuta x'kien importanti għalih fil-kitba tal-lirika tiegħu. U ħaġa essenzjali li semmi hi il-vernakular kif jitkellmu n-nies, l-sin naturali u nattiv tal-pajjiż. Jgħid li hu jisma' l-folk fit-tfulitu u meta beda jikber beda jitgħallem kif jitkellmu n-nies mid-diski mill-kanzunetti tal-ħaddiema tal-cowboys. U għalih dak li ma jagħmilx dawn il-kanzunetti kummerċjali u propju l-element realistiku tagħhom, il-vernakular, il-mod kif jinkitbu. U fil-fatt, Mario Vella stess qal li jammira kantawturi li alternaw bejn l-eleganza tal-poeżija pura u l-ħruxija tal-lingwaġġ ta' triq mingħajr kantunieri. U dak is-sabiħ tal-kanzunetti tal-lirika fil-fema tiegħi u fil-waqt li fit-teżi forsi fukajt aktar fuq l-elementi letterari, il-poezija pura ma mhux biss, hawnhekk illum qed nagħti każ aktar il-ħruxija tal-lingwaġġ ta' triq mingħajr kantunieri.
Wayne Booth jgħid li t-tidwir fl-idjomi xed l-użu tal-ironija. Jiġifieri bħalma rajna hemmhekk meta għandek idjoma bħal kliem ix-xieħżhom fih imma mbagħad fiha għandek infilsat kliem li kompletament jaqlibha ta' taħt fuq, dak qed iwassal qed jagħtik ħiel li l-kantawtur qed juża ċerta ironija biex jgħid dak li jrid, titkellem b'mod ironiku. L-idjoma Maltija bħala lodda sovverżiva wkoll. M'għandix għalfejn nispjega naħseb ħafna minnkom imma l-assedju żgħir pereżempju hija dwar immigrant Musadebi Dawda mill-Kosta tal-Lavorju. Issa, u jirrakkonta ġrajjietu fil-kanzunetta huwa l-immigrant li qed jitkellem u juża il-Malti biex jitkellem. Imma mhux tal-juża l-Malti, juża l-Malti tal-Maltin, il-Malti idiomatiku. Allura donnu qed jikseb parti mill-identità tagħhom. U bħalma qal Jacques Lacan, with the acquisition of language, the subject enters into all the social positions and rules and relations which underpin society. Allora la darba għandek il-lingwa tidħol fil-kultura, għax kull ma għandek bżonn tidħol fil-kultura hija lingwa u ssir wieħed minnhom. Donok qed tirpilhom u fil-fatt il-kanzunetta tkompli biex Musadebi mhux tali jakkwista il-lingwa Maltija u stess imma mal-mara Maltija Kera Zdaħanina li jiżżewweġ ikollu tarbija wkoll. L-ewwel kelma tagħha tkun Maltija daqs l-64 u d-79, l-indipendenza u l-ħelsien. Allura qed jikseb aċċess ukoll għall-istorja tal-Maltin u tal-pajjiż. Issa. Nibdew naraw xi eżempji ta' idjomi tipiċi mill-kanzunetti. Fl-assedju żgħir li kont qed nitkellem fuq issa għandna fuq dar it-Tramuntana Deffes imnieħru saħnu l-irjus fost l-oħrajn, mhux kollha. Hawnhekk naraw li ħafna minnhom dawk it-tlieta pereżempju għandhom parti tal-ġisem. Tajjeb ngħidu li hemm numru kbir ta' idjomi Maltin li huma marbuta mal-partijiet tal-ġisem. Ix-xewk u x-xwiek, ix-xwiek qiegħda fit-titlu stess qed timplika l-idjoma fuq ix-xwiek, imma fl-istess ħin hemm ix-xewk, allura peress li hija kanzunetta tal-imħabba, donna qed tilgħab bejn ix-xewk u fuq ix-xwiek l-elementi ta' eċitament u ta' biża' u ta' uġieħ ukoll li twassal l-imħabba. Fix-xewk u x-xwiek naraw il-ħmar. Il-ħmar ma jidhirx bil-kanzunetta biss bħala figura, imma huwa fil-lingwaġġ Malti wkoll u din il-kelma tirreferi għal min ikun daqsxejn stupidu. U l-kelma b'din it-tifsira titfaċċa f'żewġ kanzunetti oħra fil-fatt. F'nixtieq u f'rendi kont. F'nixtieq jgħid ħanqa ta' ħmar mentri il-ħmar jinħaq, naħqa ta' ħmar suppost, imma qed ikompli jilab bil-kliem, jeqleb il-konsonanti. Għalhekk f'dak każ qed issir sovverżjoni wkoll ta' dak li jagħmel il-ħmar biex twassal din it-tifsira doppja l-ħmar stupidu li hu maħnuq u ma jiflaħx jinħaq. F'rendi kont imbagħad iż-żwiemel kollha tal-mujjina u bħal-ħmir, allura naraw id-differenza bejn figura fil-lingwa Maltija li tirrappreżenta xi ħadd stupidu u żiemel dak żiemel ta' xi ħadd li jkun kapaċi, jkun ta' suċċess. Fi Brussell naraw il-qaħba milli kellha felħet it-tik. Ovvjament hija l-frażi l-qaħba milli kollha t-tik. Ir-repetizzjoni għal 3 darbiet ta' felħet it-tik donna tibdel it-tifsira tal-espressjoni wkoll dun qed tasara biex turi kemm tat u kemm ma tiflaħx tagħti aktar. Ir-kotta, l-favorita tiegħi. Fir-kotta it-titlu stess għandu konnotazzjonijiet jiena ħatta li qed jirreferi għal pastizz, u rabta mal-komplement tal-kanzunetta għax hemm Lucy li hija mara laxka li sesswali fejn nisa l-oħra tar-raħal u il-subien inhemsula. Allura l-irkotta jiena ħatta f'da sens anke ritornell fejn donnu anke it-ton l-irkotta, donnu anke t-ton qed juża bħala tajjira għal daw is-subien li qishom pastizz. Issa, il-Borma wkoll hemm ħsieb iberren ġo Borma tgħid il-kanzunetta. Issa mbagħad hemm diversi espressjonijiet din bħal tal-għadu hemm diversi espressjonijiet li huma marbutin ma' Borma.
ħsib fuq tlieta toqgħod il-borma minn ħawad fil-borma jkun jafx fiha u espressjonijiet li jfakru fl-insularità tar-raħal fejn hi l-kanzunetta fil-fatt u fejn tidher il-folla nisa li jixlu lil Lucy tal-li mara laxk ovvjament l-interpretazzjoni tiegħi mhux neċessarjament interpretazzjoni korretta ma. U fil-fatt mbagħad jinġabru aqoċċa. U l-kelma kaboċċa bir-rima wkoll qed tkompli toħloq dal-ambjent Malti tar-raħal, insulari, huma miftemin bejniethom ħaġa waħda li jagħmel wieħed ma jiksrux l-ieħor u Carl Fenech jgħid li l-aqoċċa tirreferi għal ġimgħa nies taħdem għalenija donhom kollha kontrija. U fil-fatt jgħid igermu l-eruq fondi ta' din il-kaboċċa ta' din il-biċċa xogħol. Imbagħad jissemma wkoll Ġuda anke fl-uffiċċju fil-fatt xi ħadd falz qarrieqi ġejja mill-kultura nisranija tagħna ovvjament tixed kemm ir-reliġjon huwa parti integrali mill-kultura. U f'Żonqor ukoll it-titlu qed jirreferi għal xi ħadd rasu wiebsa ovvjament u fil-fatt fil-kanzunetta il-kelma mhux tintuża 7 darbiet fl-ewwel strofa biss, ġifieri biex taraw kemm għandu ras ta' Żonqor. Issa, f'nixtieq ħoss fl-ilma imma titkompla b'ħoss fl-arja. Mela ħoss fl-ilma, ħass fl-ilma qed tagħti ċertu sens ta' għal xejn taqtih il-qalb. Ma mhux tagħli fl-ilma anke fl-arja u dan il-vers huwa ripetut numru ta' drabi. Huwa ritornell li jaqbad eżatt il-burdata ta' fruha tal-kanzunetta. F'ċikku ċinkwina naraw li bdiet tiġri xnija din simili għal wieħed mill-ewwel eżempji li kellna l-kelma tiġri xjuri l-mod kemm tinxteret malajr, aktar meta tkun xnija. U mbagħad fil-biżatalla it-tfal ta' ċikku jkunu mrobbija fil-biżatalla madju l-ommhom imbeżża minn kollox. U fil-bar ta' taħt il-Knisja għandna l-paljazzi mġidmin li tista' toħodha wkoll bħala referenza għall-espressjoni kull razza għandha il-paljazza li jagħmlu n-nies li jagħmlu diżunur lil nieshom. Sewwa, issa ħansemmakom kanzunett oħra di ma qtajtuhiex lanqas. Min jafni bixkejjer, min jafni bġiljan, wieħed hawn bħali u ma jerġax ikun hawn. Illa l-erġajt ċappast il-papuċ bit-taj. L-ħajja ma skarti tal-azzart jinnelab kollox fuq las. Somħanġin bil-sikkax kisaħ l-baj. Jekk inti għandek opinjoni kuna flina għandi t-nejn. Għafolja b'nofs waħda nġibek fix-xejn. Il-knejja sabdun il-bar fizzjan jizjed mill-li għandi xar. U għadda ferm la folja m'għandi ġuġieħ ta' ras. Għamel il-pappa l-pappa wara l-vers nirbaħ il-fatta. Pappa wara l-vers nirbaħ il-fatta. Sabbi mill-copyright anke l-pirat il-download jgħid. Ħallek minn nisa u dawar ġun tal-għad. Li ma jimmerin ħadd li fil-pompa tal-marsa. Reġet belat l-ħanis li jirfox tikomma. U x'waħda din kemmu basta. Zawdejġ kemmu bax Is-salaqlu ferriħor għal-gadax L-ambasċatur Malti tar-relax L-ambasċatur Malti tar-relax
Sewa. Suppost kelli nsaqsikom jekk qabattux xi idioma hemmhekk. Idioma fis-sens wiesa tagħha tinsewx. Jekk qed tistgħu tgħiduha ma jimpurtax hawnhekk mhux ħaniskruplaw illum. Okay, ħaddieħor. Bernice, take charge. Okay, mela ħanurikom. Mela, għaw ħafna referenzi għal Alla, il-Alla, għaw ħafna. Alla u fuq fom il-Maltin il-ħin kollu, sa tajb jew fl-ħażin ma nafx, imma ħin kollu. L-ħajja ma t-karti tal-azzar din nilab kollox fuq l-las, hawnhekk qed jilab blas tal-karti u las tan-nies, tal-gadat. Kesaħli l-bajt, informali għall-aħħar, imma ma nistgħux ngħidu li mhijiex parti mill-idjoma Maltija, lex tingħat. Tar-relax ukoll. Il-pappa u l-umpappa. Issa din interessanti għax jagħmel inverżjoni ta' din l-idjoma popolari. L-idjoma tgħid l-ewwel il-pappa mbagħad l-umpappa. Jiġifieri l-ewwel il-pappa li fil-lingwaġġ tal-ħobb tat-tfal tfisser ħobs, u mbagħad l-umpappa divertiment. Ma hu jaqlibhom ta' taħt fuq kif ħobb jagħmel taqdi l-funzjoni ta' slogan għal dil ġenerazzjoni ġdida wkoll fil-fema tiegħi fil-kanzunetta ripetuta mhux ħażin. Mbagħad wara l-vers nirbaħ il-fatta hemmhekk ukoll qed tirreferi għat-tombla sew il-vers huwa meta taqgħad linja u l-fatta meta taqgħadhom kollha. Meta jitlgħu n-numri kollha. Mbagħad nista' ngħid hawnhekk. Ovvjament hawn dan ħafna kliem, ukoll belatli wkoll hija idjomatika. Issa. U kif rajna minn din kanzunetta fil-fatt hemm ħafna kliem li hu vulgari li hu fuq fom in-nies ma nistgħux nkunu skruplużi u ma nittrattawx bħala parti mill-lingwa u parti mill-idjoma Maltija. Kif taraw hemm għażla vasta. Din il-Madonna tal-uniformi mhux daqshekk pastaża, ma inkludejt hemmhekk ħax hemm element reliġjuż ukoll. Mbagħad hemm ukoll personalitajiet fix-xena pubblika. Sa din bdejt naħseb ftit tiġi parti mill-idjoma Maltija, mill-kliem li nużaw, imma naħseb li darba jkunu fix-xena pubblika u meta insemmuhom hemm ċerti rabtiet magħhom, meta nsemmu Lajli Montezin, hemm diversi konnotazzjonijiet li jiġu ma' dak l-isem. Jiġifieri naħseb li nistgħu ninkluduhom bħala parti mill-idjoma Maltija. Fil-fatt hemm diversi. Mbagħad ġrajiet storiċi wkoll, pereżempju f'kontra kollox u kulħadd isemmi il-Vittoria, Ġan Parizot u t-Torok. Din hija interessanti għax ġranet importanti, il-ġurnata importanti meta rbaħna l-assedju l-kbir. Imma mbagħad u jaqliba għax jgħid reġgħet waslet il-Vittoria hemm bżonn nirranġaw l-istorja. Mela qed jaqliba ftit u fil-fatt isemmi wkoll it-torok li ħadu tal-kebabs ħadu kulmaw, allura donnu qed juri rebħa sovverżiva min-naħa tat-torok li dak iż-żmien tilfu imma donhom illum rebħu xorta waħda b'mod ieħor. Sewwa qed jikkummenta fuq din il-bidla soċjali. Issa, hemm ukoll f'Ċikku Ċinkwina jissemmew il-qtil ta' Karen Grek u ta' Raymond Caruana li ukoll tismagħhom ħatifhimha jekk tkun Malti ħatifhem l-istorja marbuta magħhom. Allura naħseb li wkoll jistgħu jkunu inklużi bħala parti mill-idjoma Maltija fis-sens wiesa tagħha. Mbagħad bħala parti mill-kultura f'ma sejħet ismek nirtot insibu jkun dak li trid int li ovvjament ġejja mill-missierna u li mill-ġdid hija
ġejja mill-kultura nisranija tagħna. Issa xi eżempju oħra ta' idjomi li huma fuq fom il-Maltin illum, issa dawn jaf ilhom jingħadu, imma meta fittixthom fil-kodba tal-idjomi nużajt ta' Karmfenek u ta' Ġino għandna Muska ta' Zoppardi. Ma sibthomx hemmhekk u minnhom naħseb li huma moderni, allura qed ninkludihom hawnhekk. Din donna taf xi trid, ix-xogħol waħdu jurik. Espressjonijiet daqsxejn sessisti li jingħadu fil-konfront tal-mara u jingħadu ħafna l-għalqa trid toqgħod magħha, l-għalqa trid tieħu ħsiebha wkoll fil-kotta. Mbagħad għandna xi ħniżrija ta' nisanna mas-saqajn, naħseb hemm żewġ frażijiet biex ngħidlek hemmhekk xi ħniżrija u x'nisanna mas-saqajn. Bella te tixroblok lira din bħal pompa tal-marsa li tant kidditu l-marja. Mbagħad hemm ukoll għanbaqru li tirreferi għal xi ħadd injorant u tintuża ħafna naħseb. Fil-fatt fil-korpus tal-Malti sibta mniżla l-intużat jidher li fil-Parlament u tirreferi għal politiċi jirreferu għal xulxin bħala għanbaqru. Jużaw huma. Issa, id-dem jibqa' nieżel għar-ras u ħadd ma jħossu iżjed impotenti. Issa aħna ngħidu id-dem tela l-rasu sew li tintuża meta xi ħadd jiżbel jirrabja. Imma hekk qed ideffes il-konnotazzjonijiet sesswali tal-kelma ras bil-polisemija tagħha u jaddatta għall-iskopijiet tiegħu qed tirreferi għall parti ġenitali tar-raġel hawnhekk u fil-fatt dik naħseb l-ispekulazzjoni konfermata mill-kelma impotenti li segwi ftit wara. U referenza f'dal każ hija l-elezzjoni ġenerali li ssir kull 5 snin, imma d-dem darba jinżel ar-rasu mhux jitlaq. Mbagħad għandna wkoll fuq ommi naħlef, nużawha ħafna, ma fadalx truf ma xiex naqbad, bħal meta ngħidu maqbad xtarf, u mal-bib li f'wiċċi għalaqt ukoll għalaq li l-bib f'wiċċi tintuża mhux ħażin. Issa, wara li ddiskutejt l-idjomi tipiċi tal-Malti, l-idjomi forsi naqra aktar moderni tal-lum, dawk li huma fuq fom il-Maltin illum. Sibt ukoll numru ta' influenzi minn il-sna oħra jaf jien qed nispekula żejjed ukoll, imma naħseb li huma influenzi. Anke jekk mhux konxi. Fil-barta taħt il-Knisja jonxru ħwejjeġ tal-mistħija u jiena din ħatta bħala referenza għal frażi Ingliża to wash your dirty linen in public li tingħat meta xi ħadd jiddiskuti affarijiet privati fil-pubbliku. Fil-gallinar tas-Sultan mbagħad imbotta l-flieles taħt il-qroqqa to sweep something under the carpet ħatta jiena. Nsejt insemmi wkoll li l-ħwejjeġ maħmuġin daret ukoll fil-korpus tal-Malti li jintużat mill-politiċi għandi daw l-eżempji, ħadd ma jħu pjaċir jonxor il-ħwejjeġ maħmuġin tiegħu fejn jarhom kulħadd. ċerti nies għażlu li jaslu ħwejjeġ maħmuġin fil-beraħ flok sempliċiment offrew l-autokritika kostruttiva u m'għandek qatt taħsel ħwejjeġ maħmuġin tal-partit barra triq. Jiġifieri daħlet sew nista' ngħid fil-lingwaġġ Malti. Issa, hemm diwi kifet tal-espressjoni popolari ngħiduha wkoll titfa' l-affarijiet taħt it-tapit bimbotta l-fliles taħt il-qroqqa. Il-kelma qroqqa Karmfenek fil-ktib tiegħu jgħid li wkoll dik bil-qiegħda frokna ma tagħtix każ mela b'din l-azzjoni li qed nimbuttaw l-affarijiet il-fliles, problemi, eċetera, taħt il-qroqqa qegħdin ninjorawhom. Mbagħad tkompli b'espressjoni daqsxejn vulgari u ripetuta. Mhux ħaniċċini. Sigriti għandna attrattare, fi sigriti għandna b'lingwanti tal-bellus u bil-pinzetta jintmessu il-fatti. Issa bit-Taljan tintuża din il-frażi attrattare con i guanti li f'ċerti sitwazzjonijiet diffiċli titrattom b'ċerta delikatezza. Jiena ħadta bħala influenza minn hemmhekk. Mbagħad fil-lirika tal-Brikkuni sibt ukoll ċertu użu tal-kalk. Il-kalk huwa traduzzjoni litterali minn lingwa oħra. Mela, pereżempju, għandna fiċ-xpar ħattu xejn mu se jidħol bejn in-namra u n-namrat. Jiena naħseb li influenza tal-Ingliż ta' nothing's going to come between us dak is-sens. F'10 snin mbagħad għandna għalkemm qatt ma kont tiegħi.
you're mine, you're not mine, dal-ħafna espressjonijiet. Mbagħad għandna fil-kalma qabel il-kalma konna kbar, konna kolossi. Issa kolossi naħseb li ma tantx tintuża f'dan is-sens fil-Malti, pereżempju fil-korpus kull ma sibta darbtejn biss. Imma skużawni, bit-Taljan tintuża f'dan is-sens ta' statwa kbira, xi ħaġa kbira immens. Konna par, konna perfetti, u koll naħseb li dik il-konna perfetti hija daqsxejn ta' influenza mill-frażi eravamo perfetti bit-Taljan, sibta fil-fatt f'kanzunetta Taljana wkoll eravamo perfetti. Mbagħad fil-kotta kellna wkoll min iħobbhom kwieti min tossi. Tossi f'dan is-sens użata l-aktar fis-sens tagħha bit-Taljan naħseb fis-sens ta' wiċċhom itihom arroganti, determinati. Bħal meta ngħidu wkoll wiċċu tost bil-Malti. Issa, ħansemmakom l-aħħar kanzunetta tal-lejla wasalna fit-tmiem. Din naħseb il-bieraħ tajt naqra ħiel tagħha. F'kumment taħt dan il-filmat fuq YouTube xi ħadd ikkummenta lingwa tisfen taħt idejkom bellezza. U fil-fema tiegħi hekk eżatt. Dit-taħdita ppruvajt nuri mod wieħed kif ma' Riveler nexxielu jgħawweġ iġebbet iżeffen il-kelma biex taqdih. Il-kelma hija mill-Attjaw u ingredient li juża f'dan l-idjoma Maltija, l-idjoma tipika ta' ġol kodba u anke dik li ma stibix fil-kodba li fuq fom in-nies. Li għalkemm forsi għad miex miġbura fl-lista ta' idjomi legata, Vella qiegħed idoma fil-kanzunetti tiegħu li jieħdu l-kliem minħal in-nies stess. U l-idjoma ta' Vella fil-fema tiegħi mhix idjoma kwalunkwe, ma hi idjoma brikkuna li jirnexxilha minn idjoma ta' triq fil-kanzunetta tiegħu tieħu xejra aktar letterarja. U l-aħħar kanzunetta. ċbar kien serja tijom nifs mill-illa tal-porfli li kil-bet kaċċatur f'dat temp ma setax li f'tbatti iżda u xejn
terġajt smajt l-eku tarmi jisparaw fuq it-tar li bħal ta' żmien passi. Ħsibt li ġbar kien serja tihom nifs mill-qilla tal-porfli li kilbet kaċċatur f'dat temp ma setax ħlift batti. Iżda ħadd u xejn mhu se jidħol bejn Mela, għażilt il-kanzunetta wkoll biex għal dawk minnkom li mhux daqshekk familjari mal-Brikuni tieħdu toma tal-aħħar xogħol tagħhom li la tmorru tismawhom, tmorru tixtru l-albums tagħhom. Dak kien kollox min-naħa tiegħi. U issa ħalli fidejk. Mistoqsijiet, forsi, kummenti. Tiffullawx. Nixtieq ngħid grazzi ħafna lid-Dipartiment tal-Malti, lit-tim ta' Tradizzjoni Orali tal-opportunità tal-li jemnu fix-xogħol tiegħi. U grazzi kbir ovvjament il-Brikuni u l-Mario Vella tal-li tatawni l-kontenut fuq ix naħdem. Taċċa. Jisma' il-folk biex jitgħallem il-vernakular kif jitkellmu n-nies. Għaliex ma nawu kif kien jitkellem biex mhux bħalma jitkellmu n-nies. Jiena naħseb li Mario Vella ma kellux għalfejn joqgħod għata ħafna żmien f'xi ħanut tal-inbit biex ikun jitgħallem il-vernakular. Naħseb li kiteb bil-Malti dak li kien jaf. Ġifieri l-Malti li sema' lin-niesu. Nipprova noħloq ix-xebħ bejni. Naf. Għalhekk huwa kumment, ġifieri tkellimt għax minn ma kienx hawn mistoqsijiet. Ġifieri, għax jekk Mario Vella ġifieri għamel ħoss għax qed juża l-Malti idiomatiku. Mhux hekk għandu jkun ngħidin huwa persuna intelligenti, allura uża il-Malti intelligenti, ma jekk ħadd ieħor mhux qed jagħmel hekk. Min qed jikteb il-letteratura biex bliema Malti qed juża dak il-Malti ta' dak il-Malti ta' dik il-lingwa li kien jitkellem Bob Dylan qabel ma tgħallem il-vernakular, ġifieri qed nitkellmu b'xi lingwa li ma jitkellmuhiex in-nies. Jiena naħseb li Mario ma kellux intenzjonijiet li jagħmel xi sqarrijiet
letterarji f'ħafna mill-li kiteb, sewa pereżempju biex nieħu każ estrem, meta kiteb ħanqat aħmar, mhux biex jagħmel xi dikjarazzjoni letterarja, imma ħasbal. Hekk ħaseb li kienet il-biċċa ħanqa mhux. Jiġifieri l-oħrajn kiteb mod naturali ta' dak li jitkellem. U hija ħasra jekk fil-kitba tagħna aħna, fil-kitba letterarja, ma nagħmlux l-istess ħaġa u jekk aħna maħniex parti li kliemna mhuwiex kif jitkellmu n-nies. Saw qed ngħid il-bil-forsi rridu nkunu nagħmlu ngħidu l-kliem pasta sew, hekk imma rridu nkunu l-idjomi huma frott awtomatiku illi joħroġ minn fom ta' dawk li jitkellmu l-Malti jew il-lingwa li tkun b'elokwenza. Jekk inti ma tgħidx bil-Malti tajjeb, jekk inti ma dawk l-espressjonijiet ħafna minnu li semmejna ma tużahomx fi kliemek, jiġifieri ma titkellimx bil-Malti tajjeb. Inħoss jiena. Jiġifieri jiena naħseb li l-qawwa ta' Mario hi li juża Malti ġenwin, sewa Malti komuni imma Malti ta' veru u l-importanza ta' xogħlu għax moħħu huwa moħħ ta' bniedem intelligenti, jiġifieri uża moħħ intelligenti. Imma dak kien kumment biss sewa. Hemm ċans isir xi ħaġa simili bands oħrajn li jkantaw biex inqer ftit. Jiena ma xtaqx oriġinarjament, ma xtaqx li nifoka fuq il-Brikkuni biss, xtaqt li nieħu dawn il-bands Brodu, Platos li qed idoqqu bħalissa jużaw il-Malti idiomatiku, Malti letterarju biex ngħidlek. Però minħabba l-ispazju tal-istudju tiegħi ma stajtx nifresh daqshekk u l-Brikkuni ġa kien hemm wisq fuq ix nikteb u fil-fatt fil-istudju tiegħi ma nkludejtx ribalkali, jiġifieri tant kemm ma kellix fejn. Imma ovvjament issa fidej l-istudenti ta' warajja u nies bħali tinteresshom il-mużika tinteresshom il-lingwa li jsir xogħol ieħor hekk, li tama li jkun hemm xogħol ieħor hekk għax ta' min naħseb il-Brikkuni huma waħda mill-ikbar bands bħalissa li naħseb li wittew it-triq għal dawn il-ħafna li hawn bħalissa. Però ovvjament mhumiex l-unika grupp, l-uniku grupp li juża Malti rik. Ċattiva. Qabel xejn, grazzi ħafna Sefora ta' taħdita verament interessanti. Da. Grazzi kif kont qed ngħid ta' taħdita interessanti u grazzi wkoll tal-lirika lil Mario. Jiena forsi l-iktar aspett li interessani minn da li qed tajtu li hemm fil-lirika ovvjament huwa l-antikità u s-sens ta' ħelsien minn dik l-antikità tal-lingwa. Sewa jiġifieri meta missuma idioma, proverbju, metafori mejta, qed nisimgħu mhux il-leħen tagħna biss, imma il-leħen ta' bewet uħor 1000 sena ta' użu tal-lingwa. Għalhekk dawn ma nistgħux ngħidu minn fejn ġejjin. Il-lingwa f'dan is-sens tagħtik fl-istess mument simultanjament tagħtik il-libertà kollha li tesprimi ruħek. Imma f'qafas illi waqt li jeħilsek jaqflek ukoll. U naħseb dak li kont qed tajt u li hemm fil-lirika ta' Mario huwa din it-tensjoni biex inħalli lill-poplu tiegħi minn sekli qabli jitkellimni bil-lest. Għax meta tibda d-joma kollha nafu, trid tkompliha. U fl-istess ħin u bl-istess kliem jien inwieġbu u nirritalja għax bej il-proverbju kultant uħut minnhom ma kinux idjomi imma proverbji minn tiet idjoma fis-sens wiesa, bej il-klim tal-proverbju tiegħu jiena ninfilsa kliem ieħor u nibdillu kompletament it-tifsira. U nwieġeb l-eku li qed nisma' tal-poplu kollu li qed nisma' fija. Jiena lija dik hija meravilja.
meravilja fis-sens li aħna mit-trobbija tagħna dejjem sa ċertu punt jew ieħor ġejna sewwa fi struttura lingwistika f'qafas lest. U mhux qed ngħid tal-grammatika biss, imma qed ngħid tal-idjomi wkoll. Imma hemm ukoll jinsab il-ħelsien tagħna biex nesprimu ruħna, nirreaġixxu, nibnu fuq dak illi tagħna ħaddieħor. Jiġifieri da naħseb l-iktar li laqatni. U fakkartni f'aneddotu meta konna żgħar, jiġifieri u ġirkini kellimna xi ħadd ftit iktar adult insomma jipprova jdaħħilna ftit sens f'moħħna, pereżempju l-iskola qed niftakar f'erba' rimeċ li konna mqarbin quddiem għalliem li jgħidilna kliem ix-xieħ żomm fih. U aħna spirtu pront ngħidulu tikber u tiblih. U meta naħu jitkera ftit ara xi kriħ. Jiġifieri konna nkomplu anke hija bl-istess libertà li tik il-lingwa tkompli l-qafas f'dal każ tar-rima pereżempju li hemm fil-proverbi kif nafu li jkompli jaqflek f'xi tip ta' struttura. Dak illi xtaqt ngħidu prosit. Grazzi, grazzi. Dawnek proset ta' xogħol tiegħek. Li tixtieq issaqsik kemm bħala żagħżugħa taħseb li s-segwaċi tal-Brikuni japprezzaw din l-idjoma li tħalt fiha inti. Għax naf li ħafna imorru għal-ħoss iktar minn kollox, imma u għan-novità naħseb il-fatt li qed jisimgħu il-Malti b'dak il-mod. Mistoqsija diffiċli naħseb. Ma nistax nitkellem għal ġenerazzjoni tiegħi, imma għandi ħbieb li jagħtu każ il-lirika bħali forsi għax aktar konxi tal-lingwa u aktar ħobbu l-lingwa. Però mbagħad hemm ukoll nies li donhom ma tantx jagħtu każ tal-lirika. Ġifieri ssib mit-tnejn naħseb li l-maġġoranza tan-nies imorru għal ħoss ma jqogħdux imorru jfittxu l-lirika biex jaraw. Imma mbagħad fl-istess ħin naħseb il-kanzunetti bil-Malti minħabba li huma bil-Malti u ngħidu wara għaw mużika bil-Malti, naħseb fl-istess ħin xorta hemm dal-interess minn nies li jmorru jaraw il-kliem jew jisimgħu xi ħaġa forsi jaħsbu l-femwa ħażin u jmorru jiċċekkjaw kif inhi proprja. Ġifieri naħseb hemm interess, forsi mhux fil-maġġoranza ma hemm interess żgur. Illi joħloq l-interess, issa forsi hemm min jinteressaw minn le. Però naħseb hija ħaġa tajba speċjalment li għandna dat tip ta' kanzunetti u l-użu tal-Malti kif fil-kanzunetti ta' dat tip li naħseb fil-fatt ukoll hemm bżonn nismgħuhom iktar anke fuq il-medja. Naħseb illi ħafna drabi sfortunatament għadna nisimgħu ħafna affarijiet bl-Ingliż. Tajjeb, il-mużika u l-Malti dejjem tkun xi ħaġa qisha l-mużika Maltija. Dejjem xi ħaġa qisha ma nafx żejda kważi. Allura importanti naħseb ħafna li fil-fatt, speċjalment maż-żgħażagħ, għax nafu il-problemi li għandna bil-lingwa, illi dan huwa mezz kif il-lingwa wkoll nisperaw illi tinteressa aktar dak li jkun u forsi japprezza aktar il-lingwa tiegħu stess. Ġifieri naħseb li ħaġa importanti wkoll. Illi wieħed ikompli u jinkoraġġixxi ħafna ġifieri li jkun hawn iktar di tip ta' kitba bil-lingwa. Maltija fuq kollox. Aktar mill-li mistoqsija kumment, li forsi qed jagħmlu dawn il-gruppi bħal Brikuni huwa li qed inaqsu l-apatija u forsi xi inħarsu madwarna hija ovvja li normalment jiena ġej mill-Fakultà tal-Inġinerija tajjeb kieku qed nagħti lecture tajjeb fuq l-inġinerija dal-ħin. In-numru kien ikun ngħidu terz inkun naqra ottimist. Ġifieri il-fatt li qegħdin wara s-sitta u għandna kamra mimlija turi li forsi il-lingwa Maltija l-ħaġa li veru tinħarsu meta nisimgħu il-Brikun aktar mill-melodija.
Għana naqat ma l-oħrajn kollha ngħidlek prosit sewa tal-biċċa xogħol li għamilt. Li kien interessanti naħseb l-ewwel nitkellem bħala teżi. Xi soltu teżijiet tal-letteratura xi kifukaw ħafna drabi fuq ix-xogħlijiet il-miktubin, ġifieri d-dunkarmijiet u l-bqija, mhux bil-forsi dunkarmis, imma inti qisek bdejt taħra talqa li kienet għadha verġini sa ċertu punt. Issa, meta jidrien naħseb xi 3 xhur ilu għalli meta nibdew is-sessjoni li jmiss ta' tradizzjoni orali ndaħlu taħdita ta' sef wara fuq il-brikkuni. Jien l reazzjoni tiegħi ma tlux tal-Adrian kienet imma l-brikkuni fiex jislu f'tradizzjoni orali. U ngħidlek id-dritt bqajt nistenna tal-lum biex ikolli tweġiba. U t-tweġiba ħatta għaliex. Meta niġu għall-mużika, kemm il-darba tkellimnija fit-tradizzjoni orali aħna ġili kellna għannejja u xekk, għax meta taħseb fil-mużika dak il-ġeneru aktar xiġik f'moħħok bħala tradizzjoni orali. Għawek ma kienix lana, il-ħoss meta tisimaw mhux bil-fors kien Malti, u xekk, seta kien ħoss kif kienet jgħid seħibna l-enġin, u xekk, seta kien ħoss ta' lingwa oħra minn pajjiż ieħor. Ir-rabta ma' tradizzjoni orali naħseb hija doppja f'dak li urejt inti. L-ewwel nett li l-lirika hija miżruha minn f'ħamrija tradizzjonali, ġifieri hija miżawda b'dawn il-frażijiet li huma parti mit-tradizzjoni orali, ġifieri writna bil-fom il-bużnaniet tagħna. U l-parti l-oħra hija l-lob bil-kliem. Il-lob bil-kliem huwa wkoll parti mit-tradizzjoni orali. Kif semma Bernard Fitilu, kemm il-darba naqbdu qawli u espressjoni u ndawruha ftit u ngħidulek min jistenna l-espressjoni antike jitenna, maħna nagħmlu logħba biha u tiġi jiterra. Dik il-logħba żgħira li ħafna minn nagħmlu, il-brikkuni jippruvaw jistrutturaw għandek mill-bidu sal-aħħar, forsi inkonxjament, fil-lirika. Grazzi. ħaġa, grazzi ta' dax-xogħol. Le ma tfejtux. Mela, nixtieq ngħaddi kumment dwar kumment li ntqal qabel dwar li żgħażagħ forsi ma jagħtux każ il-lirika aktar imorru għal ħoss. Naħseb hemm tipi differenti, n-nies li jisimgħu l-brikkuni naħseb huma nies li ma jmorrux biss għal ħoss jmorru wkoll għall-lirika. Jien wieħed minnhom jiena li nħobb nisma' l-brikkun u mmur nara l-konċerti, nieħu pjaċir bil-mużika, nieħu pjaċir bil-ħoss, imma xorta nkun qiegħed qed inkanta l-lirika u qed nifhem x'qed jingħad. Niftakar darba wkoll insejt kemm ilu jekk sentej u xi 3 snin ilu f'kunċert li kien sar Earth Garden, kien hemm mument fejn Mario biddel lirika ta' kanzunetta u nsejx kien qal naf li minflok Galizja l-konkubina tal-Prim kien semma l-Konrad Mizzi u l-Muscat. Insejx kien il-klim eżatt, darba bismajta dik. In-nies meta qala dik il-folla qamet tajjat. In-nies oġbetu kienu qed jisimgħu x'inhu jgħid, qed jifhmu x'qed jingħad. Ġifieri da kollu bħala konklużjoni ġifieri in-nies li jħobbu l-brikkuni ma jmorrux biss għall-ħoss, ma jkunu qegħdin jagħtu każ x'qed jingħad u jkunu qed jifhmu x'qed jingħad. Grazzi. Jiena li nixtieq ngħid li forsi mettix fl-introduzzjoni twila u tiegħi. Huwa li għalija l-kanzonetti tal-Brikkuni kienu liberazzjoni kbira. Ma kienux l-uniċi, jien personalment għalija kien hemm Walter Mikallef, kien hemm Manuel Mifsud, u kien hemm oħrajn. Ġifieri ma rridx nagħti l-impressjoni qed insemmi l-kulħadd għax imma dawk b'mod speċjali, Manuel u Walter kienu spikkaw. Imma il-kanzonetta tal-Brikkuni bil-mużika u bil-lirika tagħhom fetħu dinja
kompletament ġdida. U naħseb li ħafna nies li jmorru jisimaw il-Brikkuni ta' etajiet differenti iridu jodu sehem f'din il-liberazzjoni, iridu jħossu li din il-kanzunetta qed tillibera anki il-kreattività tagħhom. U għalhekk inti qed Sefora li hemm numru ta' gruppi illi mhux biss minħabba l-Brikkuni, anke minħabba gruppi oħrajn, anke minħabba influenzi barranin, imma hemm gruppi oħrajn illi naħseb raw it-tip ta' liberazzjoni li offriet il-lirika tal-Brikkuni, it-tip ta' intelligenza, it-tip ta' saffi, it-tip ta' referenzi, u għallu iwa, Strella għallu x'tista' tagħmel bil-Malti, jekk tkanta bil-Malti, di tmissni fil-laħam il-ħar din il-lirika li tmissni, ta' vera tmissni, ġifieri nista' nisma' Radiohead jew gruppi oħrajn, imma din b'xi mod inħossa li hija iżjed tiegħi, iżjed viċin tiegħi, viċin tal-aħmi biex ngħidlek. U allura naħseb huwa importanti li aħna nirriflettu fuq kif il-lirika u l-mużika tal-Brikkuni, jien il-Mario għetlu xifti ġratilu li fil-fema tiegħi il-pass li jmiss huwa illi jkun hemm analiżi ftit iktar organika ta' kif jaħdem il-kliem mal-mużika u l-mużika mal-kliem. Ovvjament trid kompetenzi anki fil-mużika biex tkun tista' tagħmilha dik. U inti ma saqx le għax ma kienx il-proġett tiegħek. Imma jien naħseb li di kienet waħda mill-affarijiet li laqtet li żguru lil ħafna nies din il-liberazzjoni mhux biss tal-lingwaġġ tal-kanzunetta u tal-letteratura, imma anki tal-kreattività ta' min qed jisma' li jħoss illi anki hu issa, anki aħna bil-lingwa tagħna nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet. Kif għamlu uħud oħrajn qabel? Imma b'xi mod il-Brikkuni forsi għax ilhom issa 10 snin, forsi għax iżjed minn 10 snin. Forsi għax għandhom din il-lirika li ma tinsiex malajr, forsi għax imissu temi li huma skabrużi, diffiċli, li huma wkoll temi tagħna l-koll, le? Jiġifieri speċi dawn huma affarijiet li lilna imissuna u jien naħseb, ħanirrepetiha, li verament jilliberawna. Grazzi ta' xogħol kollu li għamiltu nisperaw issa li wara dan ikun hemm xogħol ieħor.